kif indunajtu dan il-gvern mux ħajot jissenna sa l-elezzjoni ġenerali li jmiss sabiex jibda iwetta il-wedit. Dan kien il-messaċ li wassan il-Prim Ministru Joseph Muscat f'konferenza tal-aħbarijiet ftit wara li kien prezentat il-budget għas-sena d Il-Prim Ministru għal il-Gvern sejħares il-qoddim e kif dan il-budget ser tiġi għatwata il-weda elettorali tal-Partit Laburista ta' tnaqis tal-kontijiet tad dawl l ma Uwa budget il-li fih fuq kollox għattit titpoġġa. Bliktar moċċar, s fuq labjad, il-wede u l Dik li ħarraħsu, minn marzu li ġej, il-kontijiet ta' dawl u tal-ilma għal-familji. Il-kontijiet ta' dawl għal-familji ħajħorġu b'medja ta' 25%. Għal-ħafna familji fil-fat ħajħorġu biktar minnek. ħajorħsu b'35%. 35 Danu għal-badġet tan nis u mux ta' numri s-sosna l-Prim-Ministru. Dan il-budget u għammirat sabiex jisaħħaħ li klassi medja ta' soċjetà billi joffri diversi inċentivi finanzjari għal-familji. Ġifri tħol minn ta' xindiretti sena l-edin fija bi budget ta' gvern nazjonalista zdidu b-77 miljon. Din is sena għas-sena d-dih la' ġifiri, iz-zida fit-taċxin diretti, ħan għet għal ħatkun 65.6 miljon. Iġifiri 11 miljon inqas mill aħħar budget ta' gvern nazjonalista. Referab mod speċjali għan nis li jilom jirreġistraw għal dawn laħħar senten, li jissa sa' flaħħar ser ikunu korraġġati jitlu b-mod konkret fil-dinja ta' xol. Tu għavvis għan kunu ibsin ma min jiet jabbu mis-sistema. Imma rridu natu ċans. Irridu natu ċans u għek nappella li l-minilu jirreġistra l-aktar min sentajn. Għanna skemi li permetz taħħu missa Il min ilu jirreġistra aktar minn sentejn ħajkun jista' illi jidħol fix-xogħol u ma jitlifx il-benefiċċju tal-qat. L-istess sajnuna għan il-Prem-Ministru ser tiġi u ta' għan nisa, zazahu studenti, sabiex biex jikomplu jizdidu nies nis dinja ta' xol. Il-Prem-Ministru għan l il-gvern ser jikun jgħati zid lajnuna l-studenti per mezz tal-istipendju. Il-budget jindirizza u il-personi b-dizabilta u sinjalu xor ikbar u der smortu to come li ġejjin huwa li dawk il-ġenituri li ħajħallu il shi il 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 li li dom disabilita xie dar, kwalunkwe ħaġa il-gvern mux ħajuħdilom laqqas xentez mu wieħed taxxa dikija Il-Prem-Ministru esprima l-fiduċa tal-poplu malti wawċi li għandu strategija li jamel il-Malta aktar b u ġusta.